Mara b'tumur f'rasha saretilha operazzjoni b'suċċess. L-ewwel waħda tat-tip tagħha fl-Isptar Mater Dei, fejn waqt li baqgħet f'Sensija ġiet operata u issa għandha triq aktar faċli għal fejqan. Din l-operazzjoni msejħa Awake Craniotomy saret f'pajjiżna minn tim ta' speċjalisti f'Mater Dei u hija operazzjoni delikata fil-moħħ li ssir biex jitneħħew tumuri jew leżjonijiet b'mod sikur, filwaqt li jinżammu l-funzjonijiet importanti fl-organu bħal ħsieb, il-memorja, ir-rikonoxximent tal-emozzjonijiet u l-moviment. Fl-operazzjoni jittobba jneħħu kemm jista' jkun mit-tumur jew mill-leżjoni mingħajr ma jagħmlu ħsara lil funzjonijiet importanti tal-moħħ. Dan jgħin biex jitjibu riżultati fit-tul, jiżdied iċ-ċans ta' suċċess tal-operazzjoni waqt li tittejjeb il-kwalità tal-ħajja u l-pazjenti jkunu jistgħu jirritornaw għax-xogħol. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewwa Etienne Bella spjega li dan l-intervent qed isir b'appoġġ ta' monitoraġġ u testijiet waqt l-operazzjoni. Mara żgħira, pazjenta żgħira b'tumur f'rasha saretilha din l-operation li kienet suċċess, pazjenta toħroġ mill-isptar wara jumejn u tkun tista' tkompli t-trattament tagħha mingħajr problemi. Issa pajjiżna għandu tim speċjalizzat fl-Isptar Mater Dei biex jagħmel dawn l-operazzjonijiet li permezz tagħhom il-pazjenti jiġu kurati f'Malta stess qrib il-familji tagħhom. Apparti dan, din l-operazzjoni tnaqqas il-ħin bejn l-operazzjoni u trattamenti oħrajn bħal kimoterapija jew radjoterapija.